f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sera tat-tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita wieħed mill-aqwa perkussjonisti li għandna fil-Gżejjer Maltin. Ser nospita lil Joe Camilleri, il-Bibi. Ma' Joe il-lejla ħataqbadna ħafna nostalġija tal-Belt Valletta ta' snin 50, ħannisimgħu ħafna rakkonti ta' żmien strada stretta. Ma' Joe sejrin nisimgħu dwar l-Orkestra Nazzjonali li dam idoq magħha il fuq minn 25 sena. Niltaqgħu ma' Joe minn hawn u ftit ieħor għax prime time ser jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Sera tat-tajba u nilqakom għal prime time nelli tiġa qabdet in-nasa tagħha tal-lejla. Il-lejla l-mistieden tiegħi ta' 7 snin biss kien beda idoq id-drums. Mhuwiex l-unika mużiċist tal-familja u l-mużika hija ħajtu. Nilqa' miegħi lil Joe Camilleri, il-Bibi. Is-sera tat-tajba Joe. Dilek ukoll. Kif int? Tajjeb, tajjeb. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tiegħi. Tista' takkomoda ruħek. Memx imniex. Grazzi ħafna. Jien għandha ħafna kurzitajiet għax irrid nisma' naqra fuq strada stretta ta' żmienek ta' snin 50. Joe, tradizzjoni ta' prime time, ikolli bżonn id-dettalji biex nirreġistrak. Iva. Isem ikun jom? Joe Camilleri. Joe Camilleri. Il-qam il-Bibi. Data ta' twelid? 1952. 1952. Fejn inti mwieled, Joe? Il-Beltu. Il-Belt. Residenti? L-Imsida. L-Imsida. Professjoni? Mużika. Mużiċist. Joe, m'intix l-unika mużiċist tal-familja? Le, fil-fatt jien niftakar l-oħti kbira, Rose. Kienet bdiet studja l-pjanu, kienet loq il-pjanu. Jien ovvja, ħejja Paul u għandi tfal tiegħi, ovvja. Ir-ras kien il-papa tiegħi. U kien li għalmek id-doq? Ekku, u tutor, li ma kien xur papa ġifiri ma xoċ nitallem minn doq. Dejjem Isus jiġru warajja da fimt ġifiri. U Joe, meta kont tfal, kemm il-darba kien jieħdok ix-xogħol miegħu kienu kienet idoq x'imkien? Fil-fatt il-papa kien jaħdem John Club u dak iż-żmien bil-kwartett tiegħu. Kien jieħodni hemmhekk f'dik l-età ma niftakarx eżatt. Iż-żmien ta' 7 snin, fimt li kont, imma ġifir niftakar li kont itellani fuq drums jurini kif indoq u fimt għaxu apparti li kien doq il-pjanu, il-papa kien doq drums ukoll. Joe, darba smajtek tgħid li għalik strada stretta kienet l-Università tal-Mużika. U hekk nerġa' ngħid. Għaliex, Joe? Fil-programm tiegħek. Għax hemmhekk ħarġu mużiċisti. Illi jgħixu bil-mużika dik il-mużika mhux bil-fors titmur l-università u bil-karti. Il-mużika ikollok wil li inti trid tħobba u titgħallimha. U dak iż-żmien kien hemm daw il-mużiċisti li jgħixu l-familji jdoqqu. Barrek kellhom vantaġġ li kienu jaraw mużiċisti Amerikani. Kienu jiġu bil-fregatini, bl-arpa u hekk dawk ġi Amerikan. Allura inti tara kienu konna naraw daw in-nies idoqqu aħna kulħadd jibqa' jekk lejhom daw dak iż-żmien, fimni. Ma kienx hawn skejjer fiex titgħallem, ħlief li kellhom willi jitgħallmu, kien jaraw dawn mużiċisti Amerikani, ġieli kienu Taljani wkoll, ġifieri daw li kienu jinqabdu bil-lieva kienu idoqqu. Allura inti tajt l-istrumenti kif jindaq, jien kont nara dramer u iswed. U kemm kellek żmien meta bdejt id-doq strata stretta? Jien meta kelli 13-il sena. Ta' 13. Kont naħdem hemm. Kif tiddeskrivija strada stretta ta' dak iż-żmien, kif tiddeskrivija li laqgħat ma kont hemm? Ifhem li kien żmien sabiħ ħafna. Fimt ġifieri kien isek qed tara Soho ta' Londra. Fimt? Però kienu dawk is-sailors Amerikani, sailors Taljani, Griegi,
u kulħadd kien dik it-triq immaġina tarhom bil-brejret għaddejjin. Mhux l-ewwel darba kienu kun ġej bastiment u jistaqsu speċifikament għalik biex iddoq kienu. Ifimni, jien kont naħdem ġol klab kien jismu Lucky Wheel, ta' Ġilardu għall-Firlu, u kien jgħidlu l-missieri Batuli Frank li żgħir għax deħli l-Amerikani. Il-mami ma tantx kienet tuħu pjaċin, ifimni. Kienet tajlibni fej sejjer għax ifimni kon żejjin. Mhux kien jiġri meta kienu jkunu ġejjin il-pulizija peress li kon żej. Ifimni kien ikun hemm wieħed mal-bib u kien ħabtinna ġejjin tagħna jiġini pulizija. Fimt? Allura, jiena kont imur nistaħba mbagħad ġo kambra żgħira, fimt? Ifimni l-pulizija kienu jafu bija. Imma daf kienu jelqu daqsxi għajnej waħda, fimt jitlu all right, Ġilardu. Itihom drink, mbagħad jitilqu ma konx nagħmel xejn ħażin indoq, fimt jiġifieri. U l-Amerikani kienu jieħdu peċir bija. Dak iż-żmien kien jgħidu li għamilna skin deep solo ta' xi 5 minuti bid-drums. U daw ishom raw fimt kienu jiżlu hemm fil-fatt jien għalaw il-devil drummer, fimt dak kont żgħir u hekk u kont naqla ħafna tips ukoll hemm. Kont naqla ħafna flus. Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. Fis-snin 80 imbagħad ġew ingħaqadt mal-banda tal-Armata. Dak kien fl-82. Fit-82. Meta tgħid tingħaqad mal-banda tal-Armata, xogħolok fl-Armata kien ikun il-banda biss jew kien ikollok rwoli oħra? Le, xogħli l-ewwel soldat. Soldat. Però ifhimni kien ikonna nagħmlu xogħol ta' bandisti wkoll. Dak iż-żmien għax illum inbidlu l-affarijiet. Kemm il-darba kontu tingħaqdu mal-Orkestra Nazzjonali wkoll bħala banda tal-Armata? Fil-fatt, fi żmien meta kont mal-Forzi Armati anki il-ħajġak il-ħadd tal-86 l-Egyptian tal-Egyptian Airlines fil-1986, għax jien tħalt fl-82 u l-ħattu hemmhekk ġifieri u għamil dmiri ta' soldat. Kważi wasat ħdej l-arjuplan kont. Ġew biex ingħaqadt mal-banda tal-Armata kienu ilhom jibagħtu għalik. Ma ċċettajtx mill-ewwel. Le, ekku, proset. Jiena ma xtaqx nidħol. Ma nħossniex li jiena qiegħed għal-soldat. Fimt? Imma s-sur Masker Kop għall-Firlu bil-fors ridni, bil-fors. ċempilli ġew għandi bżonnok. Nkun ngħidlu ser, ngħidlu jiena sur Moskon, ngħidlu jgħidli ejja, u bata mill-li audition ma mortlux. Ma mortlux? Ma mortlux għall-audition, ħallejthom hemm jistennew. Jistennew? Xi 4 boards hemm, 4 sur mastrijiet, u reġa' ċempilli għaliex kif tagħmel, għalli ma qatlu għalli ħana millek oħra, għalli biex tiġi, għalli tiġi. Ġvir baqa jipperswadi. Ejwa, mbagħad waqqani. Ġviri uffiċjalment, mbagħad meta ngħaqadt mal-Orkestra Nazzjonali? Mbagħad jiena fl-88 kien wasal iż-żmien biex jispiċċa dak iż-żmien Ġużi, il-Puse, Kurmi, għall-Firlu, u ħarġu l-applications, fimt, biex għandhom bżonn percussionista għat-teatru. U inti ngħaqadt mal-Orkestra Nazzjonali. Isma' il-wirjiet li kellek mal-Orkestra Nazzjonali impossibbli li tgħoddhom. Però waħda partikolari tal-Abohem pa tiftakar żgur. X'kien ġara? Dik waħda parti kif qed tajt inti partikolari. Dik dak konna tindoqqu l-opera, l-Abohem, opera serja, fimt? U kif kien se speċjalat, insomma suppost u s-surmast għalli ġew għalli għamilli peċiri itla fuq l-stage għalli ħatejnhom bitnabar, fint? Niftaka għalli ħatitħallas, sa ġifieri, xaħġa żejda di. U jien għatlu mhux għallu, għatlu nitlaw u li bdija ħatta la provi ma kien hemm jiena u tlajt bit-tambollin mal-oħrajn, insomma, u dik kien issa bħala proċessjoni hekk fuq l-stage hekk. Ovvjament kien hemm l-udjenza? Ovvja, mimli teatru. U nisa kienet setmuti, niftakar xi ħaġa kien film il-Bohemu. U jien biex ħriġna qoddim jiena konna qoddimek sieħbi
resaq lura u jimbqajt hemm bit-tambollin li besta soldat. U l-portiera għana qed il-portiera. U bqajt waħdek Bqajt waħdi. qudiem. U kif bqajt waħdi n-nies fil-li jisom se jibku, fil-li bdew jaxxu jisom qed jaraw xi film tar. Ma rnexxilekx insib minn fejn tidħol ġew. Le, ma jirnexxilekx. Għax kollu l-istess Immaġina, immaġina jiena bdejt nipprova nidħol u nduru naqgħod waħdu dak iktar jitqu. Mhux tab xejn ma tinsiex labu hemm. U mbagħad għat-tissa żbaħat issa id-diettriċi għax kienet mara li tuħosib niftakara kienet daqsxejn qatt dik saqta kisseta mill-lin Madonna. U minnu bit għamilt waħdek u tħalt fil-ġem. U tħalt, irnexxielek. U nis jitqu. U għattina, I'm sorry, jena ġingliza kiena, t-tira, no, unsiba titħaqu toċa, li t-toċa, għat this is the first time it's happened. Għat li boy, I'm like that, għat li it was nice. Mela wis probably jekk insaqs il-mistoqsija li la żgur tiftakaraw koll. Żgur bil-fors. Joe, wasal il-ħin biex naraw connection, biex narawk fl-aqwa tiegħek fil-mużika. Tajjeb. Ħanaraw dis-silta. Joe, ovvjament kollha bl-istess kunjom għax kollha tal-istess familja. Ekku. Joe, kemm jirnexxielkom meta tiltaqgħu anke mhux fuq xogħol ma titkellmux fuq il-mużika? Impossibbli. Eżatt tettajt. Impossibbli. Tiltaqgħu meta tiltaqgħu id-diskors dejjem jaqa' fuq il-mużika żgur. U Alla fil-lum meta kien il-papa ħaj, meta kont immur għandu fuq hekk biss kien joqgħod fuq il-pjanu, jori li daw il-kors, isma' dal-kors, isma' hekk, fuq hekk biss. Fuq xejn iktar ma kien jitkellem il-papa. Joe, ħammorru għal-waqfa żgħira ta' riklami, kif niġu lura għandi set ta' ritratti għalik li żgur ħajqabduk ħafna nostalġija. Proset. Paw hemmhekk. Thank you. L-uġieħ, dak li jibda bil-mod, jippersisti u jsir diffiċli għalik li tikkonċentra u tiċċaqlaq. Għal dan it-tip ta' uġieħ, fejn xejn ma jaħdem, Solpadin Soluble, formula attiva ta' codeine, paracetamol u kaffeina. Minħabba li tista' tħallathom mal-ilma, l-effett tagħhom huwa darbtejn aktar maġġel minn sempliċi paracetamol. Solpadin huwa mediċina indikata trattament ta' uġieħ akutu moderat li ma jonqosx blużu ta' mediċini oħra bħal ibuprofen jew paracetamol. Codeine jista' jikkawża dipendenza. Uża l-tlettin biss, dejjem aqra l-fuljet li ssib fil-kaxxa. Okay. To be or not to be? Be what you want to be. Be Benetton. Be Benetton. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. My cat's poise is my inspiration. I love to help keep her this way. I feed her ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary cats. Best Deal Properties. Made with love. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura l-prime time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Joe Camilleri, il-bibi wieħed mill-aqwa perkussjonisti li għandna fil-Gżejjer Maltin. Joe, wettek qabel ir-riklami li ħanqabdek ħafna nostalġija. Irnexxinna insibu naqra ritratti tiegħek mill-arkivji tul iż-żminijiet, ħanarawhom flimkien u rrakkonta li naqra x'memorji jġibulek.
Dal-papa naħseb ġew. Dak il-papa, hemmhekk qed iduq sara stretta l-papa. Hawnhekk strada stretta, fl-aqwa tagħha. Hawnhekk jiena fuq it-television. Hawnhekk inti fuq Hawnhekk id-drums. ir-diffusion. Dak iżmin hawn bil-kiterra, kont indoq il-kiterra kull dak U iżmin. hawnhekk ġew ukoll bil-kitarra. Hawnhekk dal it-trat li ktar tal-qalbi fil-fatt, għax dan huwa l-karriera tiegħi kif bdiet il-Kenner. Hawnhekk il-Kenner, il-kwartett tal-papa. U il-Kenner ukoll. Da drums għadu għandi. Għadu għandek dak id-drums. Iva. Hawnhekk wieħed mill-ewwel drabi li der artiklu tiegħek fuq il-gazzetta, sab wieħed mill-ewwel wieħed, lejġu. Iva. Ġew, grazzi ħafna tal-ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, vera ħadd gost nirrakkontaw dawn ir-rakkonti nostalġiċi. Nirringrazzja U jien nixtieq ngħidlek grazzi ta' kemm tajt emozzjonijiet lil nies bil-mużika tiegħek għax żgur u mhux forsi tajt ħafna emozzjonijiet u memorji sbieħ lin-nies. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Ħatitlaq minn hawnhekk ftit toma tajba, fil-fatt grazzi għal jogiti. Għalik, grazzi ħafna mela wasal ir-rigal tiegħi qabel ma tajtek tiegħek. Iva. Grazzi ħafna, ġew. Dak l-aħħar album li għamilna għand Monolito fi żmien Proset, ħafna mużika. Dak huma kompożituri mill-belt. Alex City. Ta' dak Alex City vibes. Kantanta Amber u Dorin Gallia u Dominic Gallia kien il-produce tal-album. ċert li hija biċċa xogħol tajba ħafna. Sabiħ, naħseb li jogħġbok. Grazzi ħafna ġew, ħadd titlaq minn hawnhekk bi ftit toma tajba grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet li tista' tikrejhom fil-verżjoni klassika bil-misħun jew inkella tista' tħallihom jiksħu u jkollok verżjonijiet ta' isti issa li tempadu xi kemm xejn sħun. Kif ukoll grazzi għal kun għalik għandna ftit ingredjenti kun li jekk ħadd ikkombinhom ma' ingredjenti oħra żgur ħajrnexxielek tikrea dik it-toma perfetta. Grazzi għal kun. Grazzi ħafna ġew u l-kumplament. Nirringrazzjak. Tajjeb. U proset. Jien minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil Zara li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ. Infakkarkom biex tirreġistraw biex tilagħbu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda permezz tal-SMS tibagħtu SMS fuq in-numru 50612100. U qabel ma nħallikom, irrid infakkar it-telespettaturi żgħar biex jibatulna r-ritratt tagħhom bl-uniformi biex jieħdu sehem fil-kompetizzjoni li għandna flimkien ma' United Colors of Benetton fl-okkażjoni tal-Back to School. Biex niċċelebraw il-Back to School irridu narawkom bl-uniformi. Ibatuli r-ritratti permezz ta' Facebook u Instagram u tkunu tistgħu terbħu ftit rigali ideali issa li rġajtu lura għall-iskola. Fil-fatt ħaterbħu barzakka, fl-ixkun tal-ilma, backpack, dan kollu grazzi għal United Colors of Benetton. Qed nistenna ritratti tagħkom. Grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, ħaniltaqa' magħkom għada, nixtieqkom il-lejl tajjeb, lejl mill-mistrieħ u għada il-ġurnata tajba. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Colliers Greek yogurt. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.